L-sponsors tiegħi tal-programm Il-Verità huma Iżdadora ta' Beauty ta' taslima għal ċari bi prodotti ta' Framezi, Lourdes Opticians ta' San Ġwan għan-Nuċċali, Irena Izaeva ġewwa l-Awra għad-Dwifer u Buzzka tan-Naxxar għall-Ilbiesi. Nirringrazzjahom minn qalbi. Eżis telespettaturi, nilqakom għal dan il-programm Il-Verità li jitratta dwar il-kelma talla. Fl-ewwel programm diġà ħammur malajja x'għandna ħafna x'ngħidu. Konna tajnikom idea dwar il-ħatfa. Il-ħatfa meta sa jiġi Ġesu għall-Knisja. Dawk li ir-ruħ tagħhom kienet diġà qiegħda miegħu raqdu ġifieri fi Kristu sa jqajjimhom l-ewwel, u mbagħad aħna il-Knisja dawk li nemmnu fi Kristu, dawk li taw ħajjithom lil Kristu aċċettaw bħala situ s-Salvatur tagħhom, dawk li jimxu ħadu s-salib u jimxu warajh. U kif? Billi jemmnu dak li hemm fil-kelma tiegħu li huwa stess huwa l-kelma. Jekk ma nemnux dak li għaw hawnhekk, ma nemnux lilu. Ġifieri ċara u tonda. Fl-ewwel programm, mela kif qedtilkom, u rejtkom bejn wieħed u ieħor dwar il-ħatfa li jiġi għalina niltaqgħu miegħu fuq isħab dal-ġisem għax ma jistax jintiret jitbiddel f'ġisem glorjuż kif kien ta' Ġesu meta rxoxta, u aħna sa dak iż-żmien għal dak il-mument sa ngħixu miegħu fis-sema fejn ħejjelna post hemmhekk għalina fejn qalilna Ġwanni 14 jiena sejjer imma sajħel jilna post hemmhekk. Imma mhux se jħallina bħala l-tiema sa nibatilkom l-Ispirtu Santu. U dak li qiegħed imexxini għalikom jiena biex inwasslilkom dak li jrid jgħidilkom Ġesu. Għax dak li tallimt u għadni qed nitgħallem għax nibqa' il-kelma talla hija vasta. Hija vasta immens u ma tispiċċa qatt. Mhijiex ktieb bħall-oħrajn kif dejjem ngħidilkom, ktieb ħaj. Għax Ġesu huwa ħaj qiegħed hemm fuq il-lemin tal-Missier qiegħed iwassal it-talba tagħna. Meta nitolbu lill-Missier u ngħidu f'isem Ġesu, dak il-ħin tkun qed tinstema' u jekk hija talba li hija tajba lina sa jismanna għax hekk wedna u din ukoll qiegħda f'Ġwanni 14. Tgħidx kemm il-darba jirrepetiha dak li titolbu f'ismi jingħatalkom ħalli nagħti glorja lill-Missier. Ġifieri hija xi ħaġa sabiħa jrid din ir-relazzjoni. Imma ħanaddu mill-ewwel għal feature biss infakkarkom li jien għandi paġna fuq Facebook li hija Il-Verità biex jekk tkunu tridu tistaqsu għax il-ħin malaj jgħaddi u dal-suġġett huwa verament vast immens dwar l-aħħar żminijiet u sa jiġru wkoll wara li l-Knisja tiegħu tittieħed fis-sema sa jiġri hawn fid-dinja x'da ma jfissirx li huwa wasal it-tmiem tad-dinja għad baqala. Ħanaddu għal dan il-feature.
taħsbu intom? Daw l-affarijiet li hawn miktub fil-Bibbja huma verità għax Alla jaf il-futur. Bekk jiena nemmen fil-kelma tal-Alla, għalhekk meta jgħiduli minti fejn taf li dik hija l-verità u mhux perkażu reliġjon oħra. Għax l-ewwel qed taqbel m'hemmx kontradizzjonijiet. U barra minn hekk Alla ma jikdibx, kieku hija magħmula mill-bniedem, kieku insibu l-iżbalji. Alla huwa perfett. U dawn ilhom hemm miktubin snin. Issa immaġinaw, anke qabel Kristu, immaġinaw il-Daniel jew Eżikiel jew Iżajija, u mbagħad Ġwanni li ra fl-Apokalissi, immaġinaw qegħdin jaraw dawn l-affarijiet, l-ajruplani, għalihom kienu xi monstri jew affarijiet, imma kollox huwa miktub, eżatt. Kif kien hemm miktub ukoll hemm miktub f'Daniel li n-nies jibdew imorru minn naħa l-oħra. Illum it-trasport f'ajruplan minn f'ġurnata naslu n-naħa l-oħra tad-dinja. Għax biex tmur l-Awstralja 24 hours. Ġifieri morna mhux in-naħa l-oħra tad-dinja, morna anke fuq il-qamar. U daw ġifieri ara kemm il-kelma ħadd ixxandar malajr, waħda qed ixxandar malajr permezz tal-internet, għax kulħadd qiegħed ixxandar. Aħna l-Kristjani l-insara ġejja minn Nażri. Rid ngħidilkom din hemm ukoll imma jaqbel li tkunu tafuha. Għax barra minn hekk ħalli ngħidilkom ħaġa wkoll. Hawnhekk għandi l-mistieden tiegħi biski konsa ħalliha waħdu għad nilqas introduzzjoni. Tinsewniex tali. Le. Il-ħija li kien fl-ewwel programm ukoll ħalli nkomplu. Qed niftakar avveniment meta jiena sirt born again believer. Kont mill-ewwel bdejt inxandar jiena u ngħid anke l-istudenti tiegħi u hekk. U kien hemm wieħed mari saqs il-qassis tal-Istat Rumana u qallu bija x'nemmen jien u hekk u kollox. Qallu dik qed tagħmilha ma' setta ta'. Issa l-biċċa tax-xogħol qed hawn. Setta lina għalija kienet tfisser tax-xitan anke l-mamma niftakar. Imma setta jekk immorru fid-dizzjonarju anke Malti, tispjegalna li setta hija ġema ta' nies. U fil-fatt li l-Pawlu wkoll kienu isibuh mis-setta tan-Nażri. Għax Ġesu kien minn Nażaret. Kienu jisibu hekk, ġifieri aħna iva setta. Fil-fatt, kull denominazzjoni, kull fidi tibda minn setta. Fil-fatt il-Ġudaizmu minnu ħareġ dis-setta li jttajdin, the Nazarenes, the followers of Christ, the followers of Jesus of Nazareth. Ġifieri kelma setta mhijiex xi kelma tal-biża', xi kelma ta' tabu. Tista' tkun setta ta' xi ħadd ġifieri ta' Satana. Kif hawn kulti reliġjużi, doomsday cults, pereżempju, li dawn inkollhom miflotta sa filgħaxija jippreparaw għall-aħħar tad-dinja. Ġifieri ma jarfu xejn li fekk. Jeżistu. Imma setta fis-sens li tispjega inti li din hija it broke away inqatat minn reliġjon li Ġesu stess ikkundanna biex iffurmaw fidi bbażata fuq il-kelma tagħha, fuq Ġesu Kristu, the followers of Christ. Fil-fatt l-ewwel darba li l-Kristjani bdew jisejħu insara jew aħjar Kristjani kien f'Antjok l-ewwel darba. U hekk eżattament kienu setta l-ewwel insara. Eżatti. Mela nkomplu għandna ħafna x'ngħidu. Tix nibdew. Mela għax kont qiegħda ngħid min jaf dawn bħal jien naf Ġwanni, min jaf meta kien qed jara l-futur sa jiġri qed jara dawn l-affarijiet kollha Eżatt, kif spjegajt tajjeb, kif spjegajt. Għax nħossni meta nkun qed nagħti l-kelma u nara nies li l-qas iridu jemmnu fi Kristu għax l-infern tal-biża'. U Ġesu ma jridniex immorru hemm għalhekk ġi u miet imma kull min se jaċċettah jista' jsalva. Allura irrid nagħmilha mażdi, tmorrux l-infern jasra. Għax mingħajr Kristu għax aħna maħniex den li mmorru quddiem il-Missier. Allura il-Missier mbagħad jara lil Kristu fina u bekk il-ticket lest.
Fil-fatt Imma Kristu irridu nobduh, irridu nobduh. Aħna ġifieri l-infern biex nagħmlu ċara u tonda li jibda minn dinja. L-infern jibda meta aħna nirreġettaw, ma naċċettawx il-kelma tal-verità li hawnhekk. Issa Ġesu Kristu fil-ħniena divina tiegħu ma ħallinix il-tema u tana kliem ta' twissija. Jekk fil-fatt tixtieq naqrawlhom biċċa, nistgħu naqrawlhom minn Luqa 17:26 għal 32 fejn Kristu qiegħed iwissina ċaru tont. Luqa 17. Mela ġibu l-Bibja please u nibdew naqraw minn Luqa 17, kapitlu 17, minn vers 26. U qed jafżana hawnhekk illi inċidenti fl-modi ta' dak li ġej se jerġgħu jiġru. U qalilna hekk Ġesu Kristu. U bħalma ġara fi żmien Noe, hekk ikun ukoll fi żmien bin il-bniedem. Kienu jiklu, jixorbu, jiżżewġu u jingħataw żwieġ sa dakinhar li daħal Noe fl-arka u ġidu l-luvju u qeret lil kulħadd. Sejtina eżempju ieħor hawnhekk fl-modi. Hekk ukoll ġara fi żmien Lot, kienu jieklu, jixorbu, jixtru, jbigħu, jħawlu, jibnu. Imma dakinhar stess li ħareġ Lot minn Sodoma għamlet xita ta' nar u kubrit mis-sema u erdithom il-kollha. Hekk ikun fil-jum li fih juri ruħu bin il-bniedem. F'dak il-jum min ikun fuq il-bejt u ħwejġu fid-dar ħa ma jinżilx jaħodhom u min ikun fil-għalqa ħa ma jerġax lura. Ftakru f'Mart Lot. Qed taraw kif Ġesu huwa gentleman u li ma ħallinix il-tiema u qed jafżana tgħidilna isma' aħwa. Għodu attenti għax ġej żmien fuq din-dinja u qegħdin fih aħna dan iż-żmien fejn ikun hemm ħafna erq, ikun hemm ħafna sfidi kbar u jkun iktar diffiċli għan-nies biex iduru lejn Kristu. Għax huwa qed ngħixu fi żmien ta' komunikazzjoni kbira, telekomunikazzjoni tal-massa, qed ngħixu fi żmien ta' mass media globali, dinja globalizzata, u bl-istess mod kif għandna informazzjoni u knowledge tal-aġeb, bl-istess mod għaw informazzjoni u knowledge tal-aġeb ħażina wkoll u ta' erq. Mela ejjew niftħu il-mass media, il-social media tal-verità. Ejjew infittxu sites li huma verament ta' Kristu. Ħalli f'dawn l-aħħar żminijiet tad-dinja inkunu fuq il-pedamenti soda, fuq is-solid rock. Ġesu Kristu huwa the solid rock. He is the foundation stone. U nibnu fuqu, u nibnu fuq il-verità. Eżatt, huwa l-blata. Huwa l-blata tas salvazzjoni. Eżatti. Għandek iktar għax Iva, fil-fatt. Wara twissijiet, għandna ħafna. Wara twissijiet ta' Kristu insibu wkoll x'ġara eżattament fuq dawk li baqgħu f'Sodoma u Gomorra, per eżempju, x'ġara? Insibu Luqa 17:33. Biex inkunu iktar speċifiċi, insibu f'Luqa 17 vers 33 kull min ifittex isalva ħajtu jitlifa u kull min jitlef ħajtu jħarissa. Ngħidilkom f'dak il-lejl żewġ tirġiel ikunu f'sodda waħda, wieħed jittieħed u l-ieħor jitħalla. Żewġ nisa jkunu jitħnu flimkien, waħda minnhom tittieħed u l-oħra titħalla. Żewġ tirġiel ikunu fl-għalqa, wieħed jittieħed u l-ieħor jitħalla u wieġbu u qalulu imma fejn mulej. U qalilhom kull fejn ikun hemm il-ġisem hemm jinġemgħu flimkien likely. Xi tfisser di? Jiġifieri kull min jibqa' fuq din l-art se jsofri tiġrib kbir, se jiġu likely biex jiklulu ġismu. Għax ikunu qed ixommu likely meta persuna tkun se tmut, l-iskra jindunaw li persuna se tkun, jiġu biex jiddistruġġuha, biex jikluha. Jiġifieri noqogħdu attenti għax ikun hemm ħafna demons, ħafna erq minn nies li jibdew ixommu li inti ma tridx temmen u tant jibqgħu jitambrulek u jitambrulek li Alla ma jeżistix, li Alla mhux veru, li aħna ġejna mill-Big Bang u li aħna ġejna miż-żrinċijiet u li aħna ġejna mill-xejdu l-omaw. Grum. Il-apes. Mill-xadini. Mill-xadini mal-gbara u xejdu l-gorilla sommu whatever.
Mor immaġinani, jew immaġinaw il-Alla li hu, ikkreana xbija tiegħu. Immaġinaw il-Alla x'adin. Oh! Ma nibilawx daw l-affarijiet u daw l-affarijiet iku qegħdin jgħalmuhom fl-iskejjel ta' ġifieri daw it-tfal tagħna qegħdin jitilgħu u jitgħallmu ħafna u ħafna gideb. U b'hekk għandna l-Bibja. Mela, wasalna diġà ħanalqu l-ewwel taqsima ta' dan il-programm, tat-tieni programm, ħanaddu għal-riklami u ħankomplu x'għandna ħafna xi ngħidu. Il-verità tibqa' dejjem. Il-verità hi Kristus. L-sponsors tiegħi tal-programm Il-Verità huma Iżdadora ta' Beauty ta' taslima għal ċari bi prodotti ta' Framezi, Lourdes Opticians ta' San Ġwan għan-Nuċċali, Irena Izaeva ġewwa l-Awra għad-Dwifer u Buzzka tan-Naxxar għall-Ilbisi. Nirringrazzjahom minn qalbi. Il-verità tibqa' dejjem. Il-verità hi Kristus. Mela nilqakom għat-tieni parti ta' dan il-programm u qegħdin nitkellmu dwar il-futur u anke dwar dak kollu li qiegħed jiġri wkoll illum. Illum fiż-żmien tagħna. Għax fil-Bibja hemm sal-aħħar tad-dinja sa jiġri, ġifieri joħodsa kien ilu jgħidilna il-mulej, qed ngħid jaħsra lija ta' wkoll għax ilha kienet ilha il-Bibja fuq l-ixkaffa u qatt ma ftaħta u nisma' mi ħafna nies li ċertu deriet għalulhom xem u daw l-affarijiet magħluqin u da biex kienu kollha ħallihomna il-mulej kemm minn profeti li ġew qabel Kristu u kemm ta' wara. Jiġifieri kollha jaqblu flimkien u fil-fatt inti jettinna li ħataqra xi ħaġa li minn dak li rrid ngħid ukoll minn dak li qrajna li raġel jittieħed u liħor le dik għall-ħatfa kien qiegħed jispjega hemmhekk. Jista' jkun jiġifieri jekk it-tnejn ikunu tiegħu imma hu biex jispjega. Ġifieri mhux kulħadd sa jittieħed. U mbagħad sintendi l-Ispirtu Santu sa jittieħed mal-Knisja tiegħu. U hawnhekk ma jkollniex imbagħad ma jibqax l-Ispirtu Santu jgħinna jridu jgħinuna jew issir iktar diffiċli, issir super diffiċli biex wieħed idur lejn Kristu. Ngħidilkom l-Antikrist se jagħmel minn kollox biex jeqret il-kelma talla, il-Bibja. Ġifieri, jekk intkom ikun għad baqalkom dik ix-xorti li ma tkunu għadkom m'emmintux u tkunu għadkom hawn, dik il-Bibja teżor għax issibu kollox li hemm hemmhekk, jew inkella daw ħajkunu fuq YouTube u fitxu fuqi fuq dan il-programm. Imma vera qed nitħaq bħalissa ma nafux jista' jsir. Affarijiet saddaq ukoll ma sa ċertu punt. Jitolbu lill-mulej jiftilkom għajnejkom għax marritkom xtaddu minn dak li sa jiġri wara li l-Knisja tiegħu tinħataf. Mulej Ġesu, please tħallini hawnhekk lilna. Naf li aħna tiegħek, naf li inti il-weda tiegħek, naf li inti dak li tgħidu għall-verità. Imma fitxu fil-Bibja dik li sa jkollkom u mbagħad sa jkun hemm ukoll bissa ħanaddu għax li għandek konferma wkoll ta' dak li konna qegħdin ngħidu. Fil-fatt dak li qrajna fluqa huwa konfermat ukoll f'Apokalissi kapitlu 17. Apokalissi, ok. Fejn Ġesu fluqa semma it-tjur tal-ajru, l-iskra jew l-ajkli, insomma, it-tjur tal-ajru li jikoll il-laħam tal-bniedem, meta jinduna li l-bniedem lest biex imut, jew aħjar
imqarraq bil-klim ġifiri tal-Antikrist. Għax dak iż-żmien ikun hawn l-Antikrist. U jgħid hekk, ara, u wara dawn Liema il-ħwejjeġ. versi? Vers Revelazzjoni kapitlu 17, 17, aha. kapitlu 17, vers 17. Ok. U fil-fatt tara jgħidilna wkoll hawnhekk il-mulej. U rajt anġlu wieqaf fix-xemx u qajjad bleħen qawwi qal li t-tjur, tara l-istess, il-kelma talla tikkonferma l-kelma talla. Eżatt. U qal li t-tjur kollha li jtiru f'nofs is-sema, ejjew u nġabru flimkien għall-ikla kbira talla biex triklu laħam islatin, laħam ta' kaptani, laħam ta' nies qalbina u l-laħam ta' żwiemel u ta' dawk li jirkbuhom u l-laħam tal-bnedmin kollha sew ħelsin u kemm il-sira, sew żar u kemm kbar. Ġifieri hawnhekk Ġesu fl-Apokalissi ta' San Ġwan qed jikkonfermanna t-tjur li ġejjin jieklu il dawk li jibqgħu wara t-teħid tal-Knisja. Sewa. Bej wieħed u ieħor anke f'dak iż-żmien meta Alla bat il-Mosè. U kien jibgħatu għand il-Faraw. Ara kemm ġraw affarijiet. Bej wieħed u ieħor sa jiġri dak. Parti minnhom ukoll lejn l-aħħar tad-dinja. Eżatt, il-pestilenzi, il-tiġrib kollu li sofra l-Eġittu ser jiġi ġifiri b'mod differenti jew simili fil-fatt għal dawk u fuq id-dinja ġifiri wara l-ħtif tal-Knisja. U naraw għal daqstant li fil-ktieb tal-Apokalissi li huwa ktieb li jenfasizza ħafna numru 7, il-numru 7 li jfisser numru ta' perfezzjoni fl-ispirtu, perfezzjoni fl-ispirtu, naraw illi se jkun hemm ġifiri 7 għal ħafna drabi n-numru 7 huwa msemmi. Limsa naqraw. Per eżempju, nistgħu nsibu l-erba' siġilli f'Apokalissi 6. Eżatt, ok. Hemm 7 siġilli ta' ġudizzi, 7 trumbetti ta' ġudizzi u 7 bwieqi ta' ġudizzi. Ġifieri dawn huma simboli effettivi ta' il-illa u l-korla talla li se tinfetaħ fuq id-dinja. L-ewwel siġil insibuh fil-fatt f'Apokalissi kapitlu 6 minn verus 1 sa 2. U mbagħad il-ħaruf fetaħ l-ewwel wieħed mis-7 siġilli u jinħarist u smajt. Wieħed mill-4 ħlejjaq ħajjin jgħid bleħen tarat ejja u jinħarist u ara ġiżimel abjad u dak li kien rikeb fuqu kellu qaws u natatlu kuruna u ħareċu rebbieħ biex ikompli jerbaħ. Fil-fatt din hija referenza kif qed naraw fuq l-iskrin hemmhekk referenza għall-Antikrist. L-Antikrist se jieħu over ġifieri, se jieħu over il-gvernijiet tad-dinja se jkun hawn isu one global government, ġifieri jkun hawn ordni ġdida mondjali li imexxija u dan huwa l-ewwel siġil. Wara l-ewwel siġil jiddikjara gwerra dan, ma jkunx kuntent li juħaw over il-gvern mondjali, imma jipprova jieħu wkoll dawk il-pajjiżi li jidhirlu għandu jieħu taħt idejh. U jinfetaħ it-tieni siġil issa f'Apokalissi 6 vers 3. Apokalissi 6 vers 3. Vers 3 ħansibuh ukoll. U meta fetaħ it-tieni siġil smajt it-tieni kreatura ħajja tgħid ejja wara u ħareġ żiemel ieħor li kien aħmar u li l-dak li kien rikeb fuqu kienet mogħtija s-seta li jneħħi s-sliem mill-art u biex joqtlu xulxin u lilu ingħata sejf kbir. Hawnhekk qed naraw it-tieni żiemel. Mela, ħalli ngħidilkom naqra ħaġa wkoll. Meta jkun hawn l-Antikrist, ara taħsbu da ġej u ħajamel xi gwerra kif qed nisimgħu bħalissa, l-ewwel ħajprova jġib il-paċi. Ħalli dan sa jkun forma ta' kif taqbad tgħid, awtorità. Mela, u sa jipprova da jġib il-paċi għala biex iqarraq bin-nies, biex in-nies tibda issir tħobbu, biex issir tafdaħ,
biex in-nazzjonijiet kollha u jaqadhom u jiġu kollha taħtu. Imma sa jasal żmien fejn in-nies sa jindunaw minnu għax hu sintendi ħajjiġi u jagħmilha tal-Messija. Tinsewx li hemm ħafna li hemm Lut għadhom qegħdin jistennew il-Messija, għadhom ma jemmnux bi Kristu. U hemm minnhom għadhom laqas semgħu bi Kristu. Għax jiena nfittex fuq YouTube u hekk hemm minnhom qed ngħidilkom bqajt iċċassata jien laqas jafu minnu. Jiġifieri ara naqra. U hemm insara wkoll li jistgħu jiġu mqarqa bih l-Antikrist, għax dan l-Antikrist kif tispjega mill-Bibja tajjeb ħafna, jiġi forma ta' benevolenza u benefiċjenza. Jiena id-dinja poġġu tama fija għax jien is-soluzzjoni għall problemi tad-dinja f'dan il-mument daqshekk kritiku ta' tribulazzjoni. Mela l-ewwel 3 snin u nofs għajdlek il-kelma tara se jkunu żminijiet fejn l-Antikrist jirrivela lilu nnifsu bħala persuna mhux bħala spiritu ta' Antikrist, spiritu ta' Antikrist. Le, ħanaraw kif aħna kif Ġesu ġie bħala bniedem. Eżatt, da se jidher bħala bniedem u se jkollu support ta' profeta fals. Ma ninsewx li x-xitan dejjem rrid jaħdem bħala Alla, rrid dejjem ikun jimita lilu kif hemm il-missier li bennu l-Ispirtu Santu se jkun hemm Satana, l-Antikrist u l-profeta fals. Għandna stampa di ta' di beast, il-profeta fals, daw stenna, edin hemm il-beast, sur direttur, naqra iktar fil-bidu minn għalija. ħanarek ma tajt diki the dragon, Satana, the false prophet, diki, tarom, dawk sa jkunu maħnissa narawhom hekk imma ta' huma simbolu ma ħanarawhom aħna bħala bnedmin dawn. U dragun tgħidlek il-kelma Alla huwa s-serp li kien hemm fil-bidu. The ancient of days. Imma tant il-bniedem taħ xikol li kiber u sar dragun. Aħna mhux se naraw bħala dragun, ġifieri daw, ġifieri. Huma simboli. Huma simboli imma se narawhom issa bajnejna. Ekku. Tmissom kif jgħidu, tmissom tarhom. Jalla li ma nkunux hemm. Le, aħna, thank God, Elisna kemm nirringrazzjak. Il-mulej, miex meta nibda nara daw l-affarijiet, u narġa naqrom ma'kom u nkun qed ngħid ikun tajjeb ukoll għalija u nibda nirrealizza, mhux għax ma realizzajt, imma nirringrazzja l-mulej min xiex ħelisni u ħeles lilek ukoll. U jalla lilkom ukoll. Mela, konna qegħdin nitkellmu fuq l-Antikrist, għax dan sa jkun wieħed anke jibda jagħmel il-mirakli, rajtilkom kont fl-ewwel programm, ġifieri dan, Alla taħi seta u koll jagħmel il-mirakli. Imma ħallinna il-verità. Ħallinna u koll nies biex ixandrulkom xem miktub kif qed inxandrulkom aħna. Issa sta għalikom lil min sa temnu jekk hux il-Alla jew nkella lix-xitan. Ma jaqblilkom xi ħasra. Ara taħsbu li l-ħajja Kristjana hija xi ħaġa, orrajt iridu nbagħtu, ma min mhux qiegħed ibati. Min? F'din id-dinja llum. Imma id-batija aħna inħossuha differenti, mhux ma nbatux, mhux ma nikpux, mhux ma nweġġawx, imma tant għandna dil-paċi ta' Kristu fina li bis-saħħa ta' din il-paċi u l-Ispirtu tiegħu ġo fina, tant qawwina jinġraw li affarijiet li anki ġejt bankrupt tissejjaħ dik ġejt minna flus. Tfalli. Ġejt xi ħadd seraqni u ġejt mingħajr flus. Tafu li jiena dik id-batija kollha minn xi xaddejt kont inħossni sinjura Alla volja ma anki għax il-mulej bat li nies min jitmani, min jgħini, min hemm, min hawn, min sibt xogħol biex inħallas ta' dak l-insteraq. Imma dik il-paċi dejjem jiena kont infaħħal lill-mulej. Mulej, tini kanzunetta nfaħrek, please. Għax meta nkunu qed infaħru lilu. Infaħruh, mhux ta' dak li għaddejjem minnu, imma għax inkun naf li din issa din il-ħaġa jien sa nelibha bis-saħħa tiegħu.
dik hija d-differenza. U naħseb dak li tagħna. qed tajt huwa importantissimu għal min jitwilet mill-ġdid letteralment kif Ġesu talab lil Nikodemu, illi min isir Kristjan ta' veru, min isir Kristjan ta' veru, se jsib ħafna persekuzzjoni. Fil-fatt Ġesu qalilna min irid jimxi warajja, irid jaqbad salibu, jerfaw u jimxi warajja. Il-ħajja nisranija veru li Ġesu jgħidilna wkoll illi l-madma tiegħi huwa ħelu. Sewa, huwa veru l-madma tiegħi, però għax dejjem hemm il-però hija ħajja xi kultant ta' persekuzzjoni ħajja nisranija, veru? Kif qed tispjega fil-isjem l-esperjenza tagħha u nista' nispjegalkom jien mill-esperjenza ta' ħajti. Għax kull wieħed waħda minna. Meta mill-ewwel bdejt inxanda lena jiena anke ġifieri lezzjonijiet li ftelquni nies iktar u iktar meta kont qed niftakar nidher dwar il-festi. X'inhu? Qed ngħidlek nies bdew jimbrawni ġifieri. Ma jimpurtax anki ġarek lil Kristu li kien perfett u li miet dik li tqawwini jiena. Mhix għandha Kristu anke lil Kristu qalulu li għandek xitan inġofi, u ġifieri wkoll, u ma spjegajilhom li ma jistax ikun, imma ngħid għadda Kristu li kien perfett u li miet għalija li jien stess sallabtu għax u għadnu btiegħi li salbu. Ġifieri Irridu nqawwu qalb xulxin. Irridu nqawwu ma jfissirx li hija ħajja faċli lanqas. Imma kif qalilna Ġesu, u Ġesu wkoll qalilna ġifieri fi Ġwanni 16 jew 17 lejl aħħar li dik ittini ħafna saħħa lili. Jiena ma wetkomx li mitkom sadbatu, imma ġibtilkom is-slim. Jiena rbaħt u intom tirbħu wkoll. U naħseb punti importanti li inti semmejt mit-testimonjanza u l-esperjenza ta' ħajtek kif nista' ġifieri wkoll nikkonferma jien hija li waqt dak id-dbatija, waqt dik is-sofferenza, intaf li qed ħaġa sewwa. Li inti qed bagħti għal ġustizzja, li inti mhux qed bagħti għax għamilt ħaġa ħażina, inti qed bagħti għas-sewwa għall-verità. Lestin issagrifikaw ħajjitna l-verità, lestin immutu anki mewta qaddisa meta jiġi l-Antikristu jgħidilna ħudu l-marka tal-bima, tal-bestja, 666, għax mingħajrha la tkunu tistgħu tbijaw, la tkunu tistgħu tixtru, la tistgħu tiċċaqalqu tmorru banek. Ġifieri da se jikkontrolla il-bniedem minn rasu sa saqajf kull moviment li jagħmel. Ikun jaf saħħtu x'in fi xeda, ikun jaf kif għandu anki jiswiċċja dik il-buttuna off u letteralment joqtlok minn kollox. Minn kull kummerċ, minn kull beħ, minn kull servizzi ta' saħħa, edukattivi. Immaġinaw f'liema stat ser ikun il-bniedem taħt il-kontroll ta' dik il-magna, dik il-bestja, dak il-kompjuter kbir li jirregola kull moviment ta' ħajjitna, kull mossa ta' ħajjitna li aħna jekk neħdu dik il-marka nkunu skjavi tiegħu dal-Antikrist. Mhux billi jaħsbu sataniċi li 666 se jġibulhom ir-ris, da xi waħluh fuq in-numru tal-karozza tagħhom, dawn qed iġibu fuqhom is-saħħ tal-aħwa. U ngħidilkom mill-qalb tal-Ispirtu tiegħi kif Ġesu Kristu wissa il-tażmienu u fl-Apokalissi nsibu twissijiet hekk se jkun kif qalilna Ġesu kif kien fi żmien Lot u kif kien fi żmien Sodoma u Gomorra u Noè. U kif kien żmien qabel ma l-Eġizzjani ħallew il-poplu ludi jinħeles mill-Eġittu u jmur fl-art imwiegħda fejn qed jistennien għall-mulej. Wara dawn l-episodji kollha li qed insemmu. Ejjew mulej, ejjew nkunu lesti biex nittieħdu miegħu. Amen. Sejt xi ħaġa kruċjali, il-marka tal-bestja. Iva. Ħalli nispjegaw ilhom naqra iktar fil-fond. Imma wara dawn ir-riklami. Amen. Il-verità tibqa' dejjem. Il-verità hi Kristu. L-sponsors tiegħi tal-programm Il-Verità huma Iżdadora ta' Beauty ta' taslima għal ċari bi prodotti ta' Framezi, Lourdes Opticians ta' San Ġwan għan-Nuċċali, Irena Izaeva ġewwa l-Awra għad-Dwifer u Buzzka tan-Naxxar għall-Ilbisi. Nirringrazzjahom minn qalbi. Il-verità
Nilqakom għat-tielet parti ta' dan il-programm Il-Verità fejn qegħdin nindiskutu sa jiġri wara l-ħatfa, sa jiġri fid-dinja. U dana fuq mhux għax rajna aħna, imma xraw ukoll il-profeti u anka Ġesu stess għalinna sa jiġri. Tana ħafna hints. Profeti kemm it-Testament il-Qadim u ħanejdilkom it-Testament il-Qadim jissejjaħ għax qabel Kristu. Imma hemm ukoll sal-aħħar tad-dinja fit-Testament il-Qadim. Hemm dawn l-affarijiet li qegħdin ngħidulkom aħna. Qegħdin taraw Alla kemm iħobbna għax intom tistaqsu imma għalfejn qiegħed jippermetti dawn l-affarijiet Alla. Għalfejn ma jaqbadx jeqret id-dinja mill-ewwel. Għaliex? Għaliex qed jistenna lilek biex tagħti ħajtek lilu. Ħalli inti ma tbatix, ħalli inti tgawdih għall-eternità. Ara naqra ta' xi mħabba kbira għandu Alla. Jien kikun kun jien naf. Naħseb jien ħalli għal-istan il-Kristu, imma kikun ngħid naqbad u neħles u neqret lil kulħadd. U jmorru kollha imma mhux dak li jrid jaħasra Alla. Alla jħobbna wisq. Għalhekk jiftħulu qalbkom għalih. Itolbuh maħfra u aċċettaw li Kristu bħala Situ Salvatur tagħkom. Araw kemm ħajibqa' jistaporti l-mulej u ħajibqa' jistaporti xi ħaġa. Int missejt xi ħaġa wkoll missejt il-marka tal-bestja. Nixtieq nistaqsi lis-Sur Direttur, hemm stampa ta' anki ara kif qiegħed dan sa jiġri lejn l-aħħar tad-dinja. Din sara bħal din uri naqra din, Sur Direttur. Din il-marka sa tkun jew f'idejna jew nkella fuq moħħna. Din sa tkun qabel kienu jaħsbu li sa tkun bħala timbru. Imma din sa tkun ċippa. Issa, iċ-ċipep diġà bdew u ilhom li bdew anka xi soldati, ukoll soldati, issa tkun minn flok il-credit card. Nistgħu insibu, inti taf fejn qiegħda fejn hemm il-marka. Eżatt, m'għandix il-vers. Insibulkom iktar ħalli ma naħlux ħin. Iva għandi qiegħda hawnhekk, is-666. Apokalissi 13. Iva 6 għax dan kien dil-bibja għandi ħafna noti fija. Mela, ħanibdew minn vers 15. Ma naħsib li qedemmek f'dik li tajnik, Sur Direttur, u minn hawn nirringrazzjah il-Wilfrid ukoll u l-assistent tiegħu lil-Manuel nirringrazzjah minn qalbna għax dal-programm ukoll għalkemm ikoll nagħmlu l-preparamenti dak li nħoss li għandi ngħidu dak il-ħin skont l-Ispirtu Santu kif jigwidana. Mela, Apokalissi 13 minn vers 15. U tawwa wkoll is-seta li tagħti spirtu ta' ħajja li ġbija tal-bima biex hi wkoll li titkellem u twassal għall-mewt għall-Antikrist, okay? Lil min ma jinħetit ma tħeħit iqim il-ġbija tal-qima. Ġifieri l-Antikrist sa jġenna nqimuh biex noqogħdu attenti sa jagħmel lilu nnifsu Alla. Issa, hija ġġiegħel lil kulħadd, iż-żgħar, il-kbar, l-onja u l-foqra, il-ħilsa u l-sira li qrajna milux, kulħadd issirlu marka fuq idu il-leminija jew fuq ġbinu kif rajna f'dik l-istampa biex ħadd ma jkun jista' jixtri u jbieħ jekk ma jkollux fuq il-marka tal-isem il-bima jew in-numru ta' isima. Hawn qiegħed l-erf min għandu moħħu ħaj obsor x'inhu n-numru tal-bima għax numru ta' bniedem
u n-numru tagħha u 666. Ġifieri di qiegħda hemmhekk minn fejn rajtilkom jiena. Mela di sa tkun minn flok l-identity card, U sussiġġiel, kollox. Inti, di l-ħadda diġa qiegħda issir, anki jitfgħu ċippa minn flok inti għandek ċavetta biex tidħol id-dar. Taqbad tagħmelek mal-xismu tal-bib u tinfetaħ din. Fil-fatt jgħidlek ukoll iktar tard fil-taqra li min joħodha din is-sussiġilla ruħu darba Iva. dejjem u nata Fil-fatt kompleta kont ġejja għaliha. m'għandux tagħmel li salva da. Imma Jew jiena hi? qed ngħidilhom qed jiġri llum għax disa tiġi isa diġà l-Antikrist qiegħed jippreparana għaliha biex inti meta tasal toħodha mingħajr ma trid. U tittoħodha bil-fors. U jekk ma toħodix, min ikun qiegħed imexxi ġifier l-Antikrist se jaqtalek rasek. Mela, jekk inti ma tinħatafx mal-Knisja, sa tgħaddi minn dawn l-affarijiet. Din hija importanti ħafna ħafna. Għassa jkun hawn ħafna li sa jippreferu li tinqatalhom rashom għax hekk għandhom moħħhom mistrieħ. Li sa jmorru Jixtru. mal-mulej. Dawk li sa jmutu li sa jaċċettaw u għala ma jaċċettawx kif qalilna hija fil-mulej. Hawnhekk brother Anthony. Għax jekk aħna ma naċċettawx din, la nkunu nistgħu nixtru. Xejn. Ma nistgħu nagħmlu xejn. U x'qiegħed jiġri wkoll anke lid-deb. Kemm qiegħed dak li jkun qiegħed ibieħu biex iġib il-flus. Għax bid-deb tista' tagħmel xi ħaġa, forsi tixtri xi ħaġa. Imma qiegħed jispiċċa daw il-ħafna ġojjelli u ħafna affarijiet, mhux id-djamanti ta' ngħid. Bħala deb, jiena ngħid għalija ma joġobniex fuq. Ekku, se tkun faċli ħafna, ara. Preferi il-flus u mu nixtri xi ħaġa issa. Jien naf biex inħallihom hemm ġol kexxun. Semmejt punt importantissimu għax issa mhux affarijiet li mmissuhom bidejna bħal karti tal-flus, deb, ġojjelli biex inti tagħmel it-transazzjonijiet tiegħek. Id-dinja qiegħda timxi għal kollox virtual. Virtual currency, virtual reality, hyper reality. Mela issa mhux il-flus fidejk, imma l-flus li għandek jidru virtual, anke di tal-cryptocurrency, bitcoin, hija parti mill-moviment tal-ispirtu tal-Antikrist biex qajjem dal-moviment li bih bil-kompjuter int bniedem tista' titfilu ħajtu. La jista' imissir flus li għandu l-bank li huma virtual currency, la jista' jħallas kontijiet, la jista' jmur jixtri ieħor, ġifieri kif hemm fil-kalma Din tagħha. il-marka ilha ta' teżisti anka per każu pubbliċità bħal per każu xorb. Jissejja 666, ġifieri. Iva. Iktar ma jkunaw, il-biċċa edaw, il-kummerċ jimxi b'daw l-affarijiet, anka barcodes ukoll. Ġifieri din il-marka ta' 666 ilha ġejja bil-mod il-mod ħalli meta tasal int mingħajr ma trid tgħid mela jiena jekk mhux se naċċettala ħankun nista' nixtri x'niekol. Ħajkun hawn ħafna ġuħ. Ngħiduha kif inhi, fil-prinċipju mhijiex ħażina. Fil-prinċipju. Però l-Antikrist jġibha b'tali mod li inti issottometti dak kollu li għandek, inkludi ruħek, ġismek, l-ispirtu kollu tiegħek lilu li għandu kontroll assolut fuqek. Meta Alla l-imbierek tagħna l-aqwa dritt u l-aqwa ħelsien li huwa li aħna liberi, li aħna nistgħu nażlu. Da se jieħu id-dritt tal-għażla fidej, la jkollok dritt tal-proprjetà, la jkollok dritt tal-ħajtek, la jkollok dritt li tiċċaqlaq, freedom of movement, il-freedoms kollha li aħna ngawdu taħt il-Kostituzzjoni u taħt il-liġi, da jista' jaħodhom hekk. Twinkle of an eye. U mhux dak biss jieħu ir-ruħek. Iva, kollox. Diki għalhekk huwa mast li ma taċċettawx din, allura tgħiduli allura mbagħad ħanoqogħdu aħna bil-ġuħ. Fil-fatt se jkun hawn ħafna Kristjani li mbagħad ikunu għalihom li jsiru wara li bdew jemmnu u se jkun hawn xi ħadd min imexxina wkoll. Grazzi l-Alla tal-aħħar. Ħajkun hawn
il-lut stess, minn għalija nizzilta inti Iva, fil-noti iva, tijak iva. issibidna naqra. Fil-fatt insibuha f'Apokalissi 7. Apokalissi 7, jekk joġbok is-sur direttur naħseb jista' jsiba wkoll. Apokalissi 7 minn vrus 9 sa 17. Mela. Dawn huma ġifieri 144,000 xhieda lut li ovvjament jikkonvertu għal-Kristjaneżmu u li ikollhom l-evanġeliżmu wkoll f'idejhom ġifieri. Daw ikollhom l-evanġeliżmu kapitlu 7 kjoċo. 7 Apokalissi kapitlu 7. Fil-fatt, għaw ħafna setet ukoll li jiġu jħabtunna u jgħidu li huma dawn. Imma araw min huma dawn in-nies li sa jibqgħu hawnhekk. Jiġifieri il-lut stess mbagħad għax għandu xejdu la dik Soft spot. Soft spot, thank you sibtili eżatt. Għallu, huma n-nies tiegħu u aħna l-Kristjani, aħna l-insar, aħna li nemmnu fil-kelma tiegħu. All right, issa għadna magħhom ma' din il-familja. Okay, tal-lut. Umma n-nis tiegħu għandna mberkuhom. U dawn huma l-lut stess li mbagħad jindunaw li l-Antikrist mhuwiex il-Messija u jindunaw ukoll il-Messija u Ġesu Kristu huma stess jibdew ixandru li Ġesu huwa il-Messija. Imma fil-fatt hawnhekk għandna xhieda sħiħa tista' taqraħilhom naqra brader. Mela, Apokalissi 7 minn vers 9 se naqraw. Wara dan ħarist u ara kotra kbira li ebda bniedem ma kien jista' jgħodda minn kull ġens u tribu u poplu u l-sin kienet wifqa quddiem it-tron u quddiem il-ħaruf libsin il-bisabjat u bil-palm f'idejhom. U kienu jgħidu bleħen qawwi jgħidu s-salvazzjoni ġejja minn Alla tagħna li qiegħed fuq it-tron u mill-ħaruf. U l-anġli kollha kienu madwar it-tron u madwar ix-xjuħ u l-erba' kreaturi ħajjin u nxteħtu wiċċhom fl-art quddiem it-tron iqimu l-Alla. Billi qalu, skużawni, tajjeb hekk qed naqraw? Imma qabel hemm miktub minn sa jkunu minn vers 5. Minn vers 5, skużawni. Smajt leħen tibżax, anzi minn 4. Ejja morru vers 4. Minn 4. Smajt. Revelazzjoni 5, vers Kapitlu 7. Kapitlu 7. 7 minn vers 4. Minn vers 4, ok. U smajt il-att ta' dawk li kienu immarkati. U kien hemm immarkati 144,000 mit-tribujiet kollha ta' wlied Iżrael. Iżrael smajtu meta jnorejtilhom. Lil daw qalu li ma dik ħatoħodha hekk litteralment mela xirrid nieħu jiena. Litteralment mhux il-kelma talla jien irrid nieħu. U fil-fatt hawnhekk aqralhom jiġifieri. Fil-fatt mit-tribujiet kollha kien hemm marab minn tribu Ġuda 12,000 kienu markati, minn tribu Ruben 12,000, mit-tribu Gad 12,000, mit-tribu Asser 12,000, mit-tribu Neftali 12,000, mit-tribu Manasse 12,000, mit-tribu Simjon 12,000, mit-tribu Levi 12,000, mit-tribu Issakkar 12,000, mit-tribu Zabulun 12,000, mit-tribu Ġużepp 12,000, mit-tribu Benjamin 12,000. Mela allura dawn se jkunu qed ixandru wkoll il-kelma talla. Ma ninsew diġà għattilkom ukoll ħajkun hawn l-Antikrist se jagħmel minn kollox biex jeqret il-Bibbja wkoll. Għax hawnhekk għandek l-informazzjoni kollha. Dik teżor. Issa, inti kif konna qegħdin ngħidu, jekk taċċetta l-marka tal-Antikrist tas-666, veru li se jkollok biex tiekol, li ħajkollok il-flus fil-bank, li ħajkollok tista' tmur trevilja minn hemm mal-hemm, is-sifer u tkun bet ruħek imma. Imma tkun bet ruħek li xitan u no turning back. Għalhekk qedtilkom ikun hawn ħafna mbagħad nies li jippreferu li jaqtalhom rashom għax jafu li ruħhom hekk hija salva. Ma rridux nabdu minn dawn l-affarijiet għax jew inkella jkun hemm ħafna minn
sa jistaħba imma mbagħad l-ikel minn fejn ħadġibuh, minn fejn. Allura, jekk jaħasra tagħtu ħajjitkom lil mulej issa ma taddux minn dan kollu. Assa jkun hawn qed ngħidilkom u hawn ħafna films huma ta' science fiction imma bejn wieħed u ieħor fuq YouTube issibuhom bħal Left Behind kont semmejtulkom ukoll. Mbagħad jekk torina din il-paġna fil-fatt Sur Direttur qed torini minn daw il-paġni, thank you. Ara dan it-tip ta' ċippa. Dan it-tip ta' ċippa wkoll diġà qed issir. Ma jfissirx li ruħhom diġà saret għax għal dak il-moment ta' 666 għadna ma wasalniex li rridu nagħmluha bil-fors kulħadd. Imma dil-ħaġa diġà qiegħda tippreparana wkoll. U anke wkoll hemm stampa Sur Direttur ta' dawk il-linji li qegħdin din ukoll din prosit. Din ukoll naraw anke fuq xarba. Xarba li hija energy drink. U ġifieri ara aħna naraw dawk is-sinjali u ma nafux dik bil-lum tfisser 6 dak is-sinjal bl-Aramajk. Ġifieri daw l-affarijiet qed ikunu kollha madwarna. Maħniex qegħdin nagħtu kasom. Qegħdin noħduhom easy. Ekku, fil-fatt daw l-affarijiet li qed issemmi mill-kelma tagħna daw mhux se jidħlu mill-lum għal għadek paqpom. Daw diħlin fin-fin. Għax ix-xitan jaħdem fin-fin billi l-ħaġa jġibilek il-ma jisfen. Ħuda ta' dik il-marka, ħuda iva għaliex dik lilek tassiguralek li ma tmux bil-ġuħ kif hemm fl-iskrittura. Però din marka hija komda. Hija komda. Per każu innaf identifikazzjoni il-credit card. Jistgħu jintilfu wkoll ġifieri. Però l-punti jataw kardinali li di wansi toħodha ma tistax naħħiha. Jekk min ħada f'idu irid jaqta' jdejhom mbagħad. Mhux biss. Għalinna ġesu għax kintana ħin ukoll aħjar taqta' jdek. Però ħaġa oħra wkoll li di wansi toħodha għandek riskju li tinfaqalek u tivvalanalek demmek. Ukoll. Ġifieri hemm ħafna affarijiet li jmorru maħħadi. It is not just the icing. Taħt l-icing hemm valenu li jista' telliflek ruħek. Għax hu jgħidlek ċarrutont, hemm min jieħu l-marka tal-bestja ma għadux tal-mulej, biħruħu l-xitan, literalment. U barra minn hekk ukoll, barra dawk in-nies, sajba żewġ profeti. Ukoll ara Alla dawk huma hemm Sur Direttur prost. Dawn iva sa jkunu jagħmlu ħafna mirakli. Żewġ xieda fil-fatt. Iva. Ninsibuhom f'Apokalissi biex 11. Ejja ħalli nsibuha. Apokalissi 11. 12 jew 11 jetli? 11, sa fejna fjena. Minn 7 sa 8. Iva. Issa dawn it-tnej ġifieri biex nkunu spjegajna daqsxejn background fuqhom, dawn mhux literalment se jkunu żewġ persuni li diġà kienu fid-dinja bil-fors, jistgħu jkunu daw se jkunu żewġ persuni li jiġu fl-ispirtu ta' Henok u Elija. Ikollhom l-istess ġifieri qawwa li kellhom huma għax probabbilment dawk it-tnej li semmejna Henok u Elija peress li ġew raptured, ittieħdu mingħajr ma raw il-mewt f'ġisimhom, ġifieri jerġgħu jiġu lura ġifieri f'dak l-ispirtu. Fil-fatt, direttur xi kultant għax mhux se nilħqu norruh dan il-feature, imma nsibu ħafna. Dan immaġinaw din hija għajn ġwanni u hawnhekk qegħdin naraw ukoll daw il-profeti, daw id-diżastri li sa jsiru, da xra ġwanni minn għajnejh. Issa immaġinaw qegħdin qiegħed jara l-helikopters dan. Qed jara l-ajruplani, qed jara l-bombi, meta dak iż-żminijiet bil-vleġġeġ u dawk l-affarijiet. Min jaf kif inħasat imma il-mod kif spjega għalkemm jgħidu ħafna l-Bibja hija ħafna fiha ħafna simboli, immissa peress li dawn l-affarijiet qed isiru wis malaj. Ġimgħa l-oħra fil-fatt meta rajtek qedlek qisu l-bieraħ ġajna ntqajna għal programm.
Iż-żmien qiegħed jgħaddi Jiġri, malaj, jiġri. jiġri u di qiegħda msemmija li daw l-affarijiet jibdew iż-żmien jibda jtir. L-arloġġ l-istess għadu, l-sigħat l-istess għadhom. Time is getting very short. Eżatt, jien minix qed nindumna li qed nixjieħ. In-nies jgħidu li per-każu, jisib bqajt l-istess. Jien hekk qed inħossni l-istess, imma tant qed jgħaddi żmien u tant qed ikolli x'nagħmel li laqqas qed ninduna li qiegħda nikber. Żmien ma jaħfir għal ħadd kif jgħidu. Le, ma nirringrazzjaw il-mulej. Eżatt. Tas-saħħa li jtina tal-erf u kol tal-li jħiljana, jfejjaqna u jtina s-saħħa ħalli konna din l-enerġija u nkomplu nikkumbattu ma' din il-ħajja Ekku. bis-saħħa tiegħu wkoll. Ekku. Fil-fatt nixtieq insemmilkom ngħidilkom ħaġa. Għax ukoll indirettament f'dan il-ktieb tal-Apokalissi għaw imsemmija, mhux imsemmija, indirettament, is-satellita. Tafu li madwar id-dinja kemm hawn satelliti biex jaqbdu fil-fatt jistgħu jkunu jafu jien fejjin bis-saħħa tas-satellita, bis-saħħa li aħna anka jellaw nagħmlu wellaw li jien anka fuq Facebook location fejn qiegħda min-naħa l-oħra tad-dinja jistgħu jkunu jafu jien fejn qiegħda jiena. Minn mobile, il-mobile kif insibuh u hekk. U waraw indirettament ara xi ġmiel, x'ma nemminx il-kelma tal-Alla jien. Dawk iż-żewġ profeti li rajna anka in-nar ħireġ, dawk se jagħmlu minn kollox biex jeqirduhom. U għal ftit għal xi 3 ijiem hekk ikun irnexxielhom. U fil-fatt Jgħidlek id-dinja kollha tarhom. Tarhom diki. Għax. Immaġinaw inti, mela qabel fi żmien biex titrevilja anka biex il-maġi waslu 3 orrif anzi miktuba propja meta ġew mhux it-tlieta, m'hemmx miktub it-tlieta kienu ir-rigali kienu 3. Ara kemm damu snin biex waslu għal Ġesu. 3 slaten mill-vant. Mhux 3 kien hemm miktub, 3 m'hemmx miktub kemm kienu l-orrif. Tradizzjoni ġibhom 3. Tradizzjoni ġibhom 3 għax il-premji mhux il-premijiet dak li preżentawlu. Il-regali. Il-mirra, l-inċens, mirra. Daw kienu 3 ma m'hemmx miktub. Imma dawn minn nazzjonijiet differenti kienu jafu bija din u ltaqgħu flimkien u damu għax Ġesu kien diġà liħaq kiber sa xi 3 snin meta mbagħad marru jsibuh bekk Erodi rid joqtol minn 3 snin l-isfel ma marrux ifittxuh ġodar. Araw għax dawn din l-informazzjoni kollha qiegħda hawnhekk u jaħseb kull sentenza tfisser kull vers tfisser ħafna. Mela araw naqra xi ġmiel hawnhekk. Minn Apokalissi 11. Ħanara minn fejn se naqra. Anzi ħanibdewha minn l-ewwel vers. Mela 11. L-ewwel vers. Viva, tawni qasba tal-qies, donna sluċ u qaluli uħu il-qisin tat-tempju ta' Alla u tal-artar u ta' dawk li qegħdin jagħtu qima fih. Il-bitħa ta' barra tat-tempju ħallija tieħux qisin tagħha għax dik ingħatat lill-ġnus u huma se jdumu 42 xahar jirfsu fuq il-belt imqazza din imbagħad il-qudiem narġgħu niltaqgħu ta' għax importanti għadkom ma tafux kemm hija importanti. Anzi, ħanidilkom se nagħmlu. Ħanaddu għar-riklami u mbagħad naqraħilkom wara. Narawkom. Il-verità tibqa' dejjem. Il-verità hi Kristus. L-sponsors tiegħi tal-programm Il-Verità huma Iżdadora ta' Beauty ta' taslima għal ċari bi prodotti ta' Framezi,
Lourdes Opticians ta' San Ġwan għannuċċali. Irena Izaeva ġewwa l-Awra għad-Dwifer. U Butzka tan-Naxxar għall-Ilbisi. Nirringrazzjahom minn qalbi. Il-verità tibqa' dejjem. Il-verità hi Il-verità hi Kristu, il-verità hija l-kelma stess li saret ġisem u li hija din aqrawha. Ma tantx fadlinna x'wasalna l-aħħar parti. Ħanaqralkom fejn kont qed ngħidilkom li indirettament anki hemm is-satellita. Ħanejdilkom kif. Ħankomplu naqraw minn vers 4 mill-kapitlu tal-Apokalissi 11. Mela, dawn huma żewġ siġriet taż-żebbuġ u żewġ kandelabri wieqfa quddiem is-sit tal-art. Jekk xi ħadd jaqbad biex jagħmlilhom ħsara, joħroġ nar minn fomhom kif rajna f'dik l-istampa ta' qabel li jibla l-edewwa tagħhom. Jekk xi ħadd ikun irid jagħmlilhom ħsara, hekk ikollu jinqered. Ġifieri daw kienu jagħmlu ħafna kellhom ħafna seta, ikollhom ħafna seta, x'dawat iridu jiġu daw iż-żewġ profeti, ix-xhieda. Huma għandhom is-seta jalqu s-sema biex ma tagħmilx xita, da minn xiex ikunu sanaddu u xin. Thank God. Dawk li kunu għadhom hawnhekk wara l-ħatfa. Ekk ukoll mela, jekk xi ħadd ikun irid jagħmilhom ħsara, hekk ikollu jinqered, jiġifieri qegħdu huma wkoll min jagħmilhom ħsara, huma għandhom is-seta jalqu s-sema biex ma tagħmilx xita matul il-jiem li fihom ikunu qegħdin iħabbru. Għandhom is-seta fuq l-ilmijiet biex ibidluhom f'demm. U li kull meta jridu jidorbu l-art b'kull kastik. Ara s-seta sa jkollhom u ara n-nies u dawn. Immaġinaw hemm miktub ukoll li n-nies dawk li jkunu ħadu l-marka alla volja jibda jibatalla ħafna kastiju, ħafna affarijiet, il-poplu n-nies kollha jibqgħu jidawlu lill-Alla. Għaliex? Għaliex ma jistgħux jagħmlu mod ieħor għax ruħhom tkun diġà mbiegħet lil. Jiġifieri jgħaddu minn dawk l-affarijiet u minflok jitolbu ħmafra u jitolbu ħniena, jibdew jidawlu. Għalhekk qed ngħidilkom toħdu wiex dik il-marka. U meta jkunu taw ix-xhieda tagħhom il-bima li titla' bil-bir bla qiegħ, tagħmlilhom gwerra, tirbaħhom u toqtolhom. Se jkun hemm żmien meta toqtolhom. U l-ġisem mejjed isimgħu din tagħhom iħalluh fil-pjazza tal-belt il-kbira. Mela minn flok sa jiġifieri ħajitfawhom ġo xi tebut u kif taqbad tgħidu jitfnuhom. Ħalluhom esposti. Joqogħduhom hemm esposti. Isimgħu ġejja. Li sejħula it-tiġbija Sodoma u l-Eġittu. Hemm fejn ukoll il-mulej tagħhom kien imsallab. Uħud mill-popli mitribu mill-ilsna u mill-ġnus joqogħdu għal 3 ijiem u nofs iħarsu lejn il-ġisem mejjed tagħhom. Kif jista' jkun minn kull imkien jista'? Mhux bis-saħħa tas-satellita, u mbagħad jarawha fuq l-screens kif qegħdin taraw li. Il-mass media, il-mass communication. U isimgħu naqra, u ma jħallux l-isma mejta tagħhom jindifnu f'qabar. U dawk li jkunu jamru fuq l-art jifirħu jitennew minħabba fihom, ġifieri li irnexxilhom li jinqatlu daw qegħdin jifirħu u jagħtu isimgħuha u jagħtu rigali lil xulxin għax dawn iż-żewġ profeti kienu jaħqru lil min jammar fuq l-art, mhux lil kulħadd, lil kull min ma jridx jaċċetta lill-Alla.
Imma wara 3 ijiem u nofs daħal fihom spirtu ta' ħajja, ġej minn Alla u huma waqfu fuq riġlejhom u l-biża kbir waqa' fuq dawk li kienu qegħdin iħarsu lejhom. U semgħu leħen qawwi mis-sema jgħidilhom itilgħu l-hawn u l-kumplament taqraw intom għax iż-żmien. Raġew ġew Repchard. Mela, eżatti, ġifieri bej wieħed u ieħor għax dan is-suġġett huwa vast immens, imma l-ħaqna idnilhom ħafna affarijiet importanti biex jekk intom kolkom il-grazzja li jekk ma taċċettawx lil Kristu ma jaqblilkom li taċċettaw il-Kristu issa. Ġo fikom ħalli jeħilskom minn dan kollu jekk ħatwebsu raskom u tkunu għadkom hawn, għall-inqas araw xtejdilkom il-kelma talla. Aħbuha x'imkien fis-sejf biex ħadd ma joħodilkom biex intkom tkunu gwidati u taċċettawx, please għamlu favur lilkom infuskom taċċettawx il-marka tal-bestja. U xandru- 666. U anki ġifiri li huma jxandru dal qed ngħidulhom lillu Iva, liedhom. ħaddieħor, Lillu mela liedhom lillu u lillu mela. litu liedhom. Għax hekk ma ssirx f'da żmien, tista' ssir fi żmien fil-ġejjieni qarib. Fil-ġejjien qarib, u qed ngħidilkom fil-ġejjien għax l-affarijiet qegħdin jiġru wis malaj. Taf xi qiegħed iżommu l-Alla li jiġi għalina. Li tixxandar il-kelma. Li tixxandar għax l-ewwel tixxandar kollha. ekku. U fil-fatt. Sjedinna f'Mattew, eżatt. Eżatti. Ħanaddu biex ħanispiċċaw b'kanzunetta minn tiegħek bit-Taljan, inti Iva. ktibta klimu mużika. Iva. U xiek mill-album tiegħek b'arranġamenti tiegħi. U ħadd kantalhom din il-kanzunetta sabiħa bit-Taljan. Ekku. Voglio respirare tuo amore, signore. Mela, spjegajilhom bil-Malti. Mela, nixtieq mulej illi literalment nieħu nifs u nħossok di ħerġa fija. Ekk għandna nkunu għana fil-mixja tagħna mal-mulej, mhux minn barra, ma nirċevuh ġofina u nieħdu n-nifs u noħorġuh minn ġofina. Amen? Mela, ħanarawk Permezz ta' kanzunetta bħal wkoll. din il-kanzunetta u jisimgħu dan il-kliem verament sabiħ. Narawkom għal-programm li jmiss. U jalla l-mulej jiberikkom, tinsewx, aċċettaw li l-Kristu bħala sit salvatur ta'kom u tolbuh maħfra ħalli titwildu mill-ġdid. Nel silenzio della mia stanza, la tua presenza cresce in me. E ti sento più vicino, mio Dio, mio Salvatore, contemplando la tua parola, e com'è grande il tuo amore. E voglio respirare il tuo amore nel mio cuore, Signore, un fiume d'amore che sorge dal cuore del mio Signore, un fiume d'amore che sorge dal cuore del mio Signore. Con la croce
che sulle spalle hai portato, mi hai salvato da un mare di peccato. Non si può mai trovare abbastanza parole per ringraziare te. Oh mio Dio, e voglio respirare il tuo amore nel mio cuore, Signore, un fiume d'amore che sorge dal cuore del mio Signore, un fiume d'amore che sorge